Il-Kunsill Studenti Universitarji qed jorganizzaw ġimgħa sħiħa li matul għal-għaqdiet tal-istudenti fl-Università ta' Malta jistgħu jispjegaw b'mod aħjar ix-xogħol tagħhom u x'inhu l-irwol tagħhom fl-Università. Matul din il-ġimgħa ħajkollna diversi għaqdiet tal-istudenti juru x-xogħol tagħhom u juruna dak li jagħmlu huma matul is-sena u anke jkollu iħeġġu studenti oħrajn biex jingħaqdu magħhom. Uħud mill-għaqdiet jirrappreżentaw studenti ta' fakultajiet differenti bħall-MHSA li tirrappreżenta studenti mill-Fakultà tal-Healthcare u l-SHS li tirrappreżenta studenti tas Social Policy u Social Work. Qed nagħmlu health screening, pereżempju n-nurses iċċekkjaw l-pressjoni, it-sokkor, podiatrists qed jagħmlu food screening, physiotherapist u bażikament health screening minn fuq s'isfel. Aħna nippruvaw nikkreaw awareness kemm jista' jkun sabiex l-istudenti jkunu dejjem attivi. Anke eżempju bħal events ta' domestic violence jew inkella breast cancer awareness għal mod tal-kelma. Hemm qdiet li ma jirrappreżentawx studenti ta' fakultà partikolari bħal SDM u l-Pals li l-irwol tagħhom huwa li jiddefendu d-drittijiet tal-istudenti filwaqt li bl-attivitajiet tagħhom iżejnu aktar il-ħajja tal-istudenti universitarji. Nillonċjaw kampanja fej l-istudenti jistgħu jagħtu s-suggestions tagħhom kemm kif iridu li tinbidel l-università, kif ukoll kif jixtiequ li jkunu iktar li jipparteċipaw ġewwa l-università. Qegħdin noħolqu kampanja biex nisimgħu l-istudenti, ilna nisimgħuhom tul dawn is-snin kollha matul is-sena wkoll, iżda speċifikament illum qegħdin nieħdu l-idea tan-nies biex fl-aħħar mill-aħħar ikunu rappreżentati ġol manifest elettorali tal-SDM din is-sena. Għal dawn l-aħħar snin l-SDM dejjem ikkontestat l-elezzjonijiet tal-Kunsill Studenti Universitarji b'suċċess. Intant il-President tal-KSU Mario Kakija spjega ma' dan l-istazzjon xi xogħol li sar mill-KSU fl-aħħar sena u inizjattivi li se jiġu mnedija dal-waqt. Dan huwa l-kontinwazzjoni tax-xogħol li nagħmlu matul is-sena kollha fejn nillonċjaw diversi proġetti fosthom fond ta' 10,000 euro għall-opportunitajiet tal-istudenti. Nhar il-ġimgħa nkunu qegħdin ukoll nillonċjaw smartphone application fuq il-mobile. U fl-aħħar mill-aħħar flimkien nagħmlu università aħjar għalina l-koll. Mario Frendo għal Net News mill-Università ta' Malta.